نسلم لكم ونلقاكم الجديد البروغرام ايهور اوماني. قبل ما نبدا نشتق نعيد لكم جراتسي امنس الفيسبوك بيج تاع اوماني بطولي حفنه مساجي بوزيتيفي فوق دان البروغرام والدا ستاند نشتق اللي تزعوا الفيسبوك بيج تاع اوماني هل تكمبلو تكومونيكا اومانا ليش داك هو الجوست تاع اوماني احنا ورا كلش كل اوماني قالونا الصبي هو الكوميونيكاسيوني تاع بينيتنا البروغرام تاع اليوم عندي زوج ستير اللي هما القلب حفنا ليش هما زوج بيرسوني اللي هما مرافيليا ليا او شيرتو نيس اللي من كي اللي يكونوا قدو من سفيد انورمي في الحياة سفيد ات نايت بحال دارين داغلاس. دارين داغلاس إلو في الصدى għal 31 sena, immaġina, ħajtek tqum u torqod dejjem fl-istess post, ma titċaqlax, ma tista' tmur imkien, ma jistax jimxi qatt, iżda xorta minkejja l-inċident li sofra 31 sena ilu, Darren Douglas jibqa' pożittiv kull meta tmur tkellmu qatt ma jgerger dan il-bniedem. Huwa raġel meraviljuż, għalhekk jiena se niqafgħu għaliex l-ewwel storja hija għal qalbi immens. Darren Douglas, insegu l-istorja tiegħu u kif jirnexxielu jibqa' pożittiv minkejja l-istat diffiċli ta' ħajtu. Naraw. Darren Douglas, ilu 31 sena fis-sodda, kellu biss 18-il sena, meta jumejn qabel ma kellu jidħol jistudja għal infermier kellu inċident sfortunat li kawża tiegħu kiser ir-rukkelli ta' onqu. Ħajja qiebsa u kifra hekk kif Darren ikollu joqgħod fis-sodda il-ħin kollu. Imma il-meravilja tiegħu hi li hu flimkien ma' ommu Marion u oħtu Rosen u l-ħbib tiegħu dejjem jiċċajta u jitbissem u ma jgerger qatt. Hija xi ħaġa li diffiċli wieħed jifhimha kif Darren bħajja ġo sodda xorta jsib mod kif isib il-ferħ u l-kuntentizza. Darren jirrakkontalna kif ġara il-każ. Dak kont qiegħed barbecue mal-familja konna. Konna kollha flimkien u nistennew il-show jispiċċa biex kulħadd jaqbes jom fil-pool. U nsejtajt jiena l-ewwel wieħed u peress li ħadd minna ma konna qatt tersaqna lejn dak il-post ma kellix idea li n-naħa l-fonda tal-pool kienet baxxa xorta u bista rasi jiena u ħbadt rasi u ma niskoss irwejt on ilura u ksirt il-ħames u s-sitt rukkel ta' għani. Dak li ma stajtx bajt wiċċi l-isfel, kulħadd beda jaħseb li qed niċċajta, peress li dejjem niċċajta jiena. U ma bdejt nibla l-ilma ġifier ma stajtx indur wiċċi l fuq xejn. U mbagħad il-mam indunat għaltilhom ġara xi ħaġa. Kien hemm wieħed qabeż għalija refani. U dik il-ħabta kienu għadhom mhumiex daqshekk li ewer li meta xi ħadd iweġġa' jqogħdu attenti li ma jċaqalqux ħabba l-ispajn biex hekk tkun ġrat xi ħsara. Ma jkomplu xi kabbru l-ħsara. U naħseb ħafna mill-ħsara saret sakemm tlajt mill-pool. Darren jgħid li l-ewwel snin kienu qiebsa ferm meta spiċċa ma jistax jiċċaqlaq, imma llum sab mod kif ikun kuntent xorta. Meta l-ewwel sena sentejn, ġast ġifieri fis-sodda nħares wiċċi l fuq u naħli żmien. Imma mbagħad iżewġ ipponta tista' żewġ toroq speċi jew tibqa' depressed u dejqal ta' madwarek u ma tagħmel xejn jew kellha triq l-oħra. Tipprova tagħmel l-aħjar minn ħajtek, tinsa l-affarijiet li kont tista' tagħmel qabel u li issa ovvjament ma tistax tibqa' tagħmilhom u tiffoka fuq affarijiet li tista' tagħmel. Om Darren tiftakar li dak iż-żmien kien ibes ħafna biex taċċetta libina kellu jispiċċa ġo sodda għal omru. Fil-waqt li joħtu Rosen tajt il il-każ bidlila ħajjita kompletament. Kamment l-ewwel sentej, dejjem qed nittama li jiġi jimxi u hekk. Imma mod stess kien jgħid kien li daw sentej issa. Aqta' qalbek hekk se neqpa. U mbagħad tibda taċċetta l-affarijiet imma l-bidu jibes, eh? Sakemm tidra minn mbagħad. Tant tidra li anke kont soltu qabel kont naħslu jiena nagħmilu kollox jien. U mbagħad dal-aħħar bdejt nikber u ma niflaħx dan, bdejt inġibru carers u hekk. Inbidlet ħafna ħajti. Kont skola waqaft jiena għax dejjem kien għadu Saint Luke's dak iż-żmien
U fil-ħodu jina dejjem ħdejh, u mbagħad ninżel jina fit-tlieta u titla l-mammi fit-tlieta sa tminja. Ħafna nbidlet. U tħossok żvinturata li ġġat din l-istorja jew illum kif tħares liha? Le, llum ma ngħid xi ktar, jina lija is-suqgħat ma kellu l-accident. Meta nħossha meta jkun l-isptar iva, li tarah differenti minn ħadd ieħor. Għax tarah li għandu bżonnok, jekk ma nkunx hemm aħna ma jistax jixrob, ma jistax jiġġemp il-qampina, jekk ġara xi ħaġa. Imma le d-dar inħossu li suqgħat ma ġara xejn normali bħalna. Derin għandu ħbieb li jiġu għandu għall-pariri u jgħid li l-gost tiegħu u li jismagħhom u jagħtihom il-faraġġ meta ikollhom bżonn. Meta jgħidu li ċertu nies tagħmilha ħafna kuraġġ, jiena speċi ngħid ma xejn speċjali, għax forsi għalija tiġi ħaġa naturali għana jidu għek. Ma u ma japprezzaw ħafna, meta kollom xie problema ġeneralment jiġu forsi anka ġesti jiftħu għalbom jgħu għek tam. Jina speċi bħala parir u għek korrajt, dejjem dak li kun fej jistħajati parir u japprezzaw ħafna, ma l-ġastis maħħom diġa jihdu pjaċir u japprezzaw ukoll. Dejjem tarah ferħan. U dejjem anzi inkoraġġixxi l-ħadd ieħor. Għax mhix li tara ferħan li anke jekk jiena nkun dawn pereżempju qed inkellmu, il-kliem li jgħidlek jbiex dejjem ta' inkoraġġament li hija xi ħaġa inkredibbli. Xi kultant ngħid ingerger. U niftakar ngħid Derin qasqat ma tisimgħu igerger, qasqat ma nisimgħu igerger. Wieħed mill-akbar ħbieb li għandu Derin huwa il-kantant Renato li saħan sitra iqatta l-jieli miegħu l-isptar biex jagħmilu kumpanija. Ispirazzjoni. Għaliex Derin dejjem jitħaq Derin. Dejjem jieħdu pjaċir flimkien. Infatti din nista' ngħidha għax kultant ngħid affarijiet ma naħsibhom. Darba jiena nċempiltu, għax nisma' Derin ra tkun hemm hi jien. Għatu xaddi bħtu ġin kelmi, għalli fiti d-dimmur jena. Meta kitti, paspeċi, li, he takes as it goes, għat nifem. Għagġi veru paspeċi, nice, I need to get going, u għalli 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 USB għaw miktupu, ma insomma. Għax, u kolle għamilli kollox u CDs, għamilli għodis per recordings, għamilli kollox fil-dal affarijiet, għax, xie ma nifimx. Personalità oħra ħabib ta' Derin huwa l-preżentatur Joseph Ketkuti. Taħseb biss f'Derin u l-ġurnata tinbidillek. Xirid ngħidlek, darba minnhom jiena kont ġejt kelli xi problema żgħira u ġejt hawnhekk insomma u dħalt għalli kif intitlu u xilu u bdejt u ftaħtilha insomma x'dawn mhux hemm u inti kif intitlu? U qalli jiena tajjeb ħafna ta'. U bit bis-sima sabiħa tiegħu u dak il-ħin waqaf tieni. Qed mela jiena ingorru ġennintom xi ħaxa minuti ngħid taqsad il-kem. U da jiġi b'dik it-bissima sabiħa u jgħidli Joseph jiena tajjeb ta'. Xi ħaġa li vera missitni. Apparti minn hekk Derin huwa bniedem li jaħseb kulħadd jibatlek kif int. Xi kultant dawk il-kummenti żgħar, kif int illum kollox sew, ma tirċivihomx m'għand kulħadd. Il-ħbib ta' veru ma' ħbib illi jkellmuk. Mhux biss meta jkollhom bżonnok, jew meta jkollhom bżonnhom, anke meta ma jkollok bżonnhom, sempliċiment kif int, bonju fil-għodu. Ma sax ngħidlek illi Derin għalija huwa bniedem li nammira għal kuraġġ kbir. Kuraġġ kbir li għandu li hija xi ħaġa li tolqotni ħafna jien. U meta ngħidu imma li huwa bniedem li qatt ma rajtu jien mhux bitbissima fuq wiċċu, mhux qed neżaġira, mhix figure of speech li tgħidhex, qatt ma dejjem jitbissem. Persuna li għamlet id-differenza kollha f'ħajtu hija ommu Marion, li għal Derin hija d-dinja tiegħu. L-ommu naħseb jiena li kulħadd ħobba u japprezza u tfisser ħafna li imma il-każ tiegħi naħseb da xejn differenti. Għax titqis li da 31 sena, kuljum magħha minn filgħodu sa filgħaxija billej kollox torqod fl-istess kamra miegħi. Allora minnar ma trid rabbi ċertu bond li kultant naħseb li hija ftit unhealthy naħseb jiena għax imbagħad iżejjed. Naħseb jiena ikun hemm problema kbira mbagħad meta anke sempliċement tagħmel ġimgħa l-isptar u hekk dak li jkun alright ħadd ma jħu pjaċir li jkollu ammu l-isptar x tkun tinkwita hekk. Imma ġimgħa biss ukoll nimsi ħafna jiena. Ġifieri
ċerta bond hekk li rabbejna f'dan is-snin kollha. Li meta anke qal ma tkunx għarf tiġrani ta' hawnhekk ukoll nimissi ħafna. Om Derin qaltilna li tinkwieta jekk tiġi nieqsa u tħalli lil Derin warajha, imma fl-istess ħin tridu jagħmel kuraġġ u jkompli bħajtu. Jepa kif inhur, jepa kuntent u hekk u jieħu kollox pożittiv mhux negattiv. Derin jixtieq wassal messaġġ ta' kuraġġ għal min għaddej minn żmien diffiċli. Min għaddej minn l-affarijiet li mis-sitwazzjoni tiegħi. Naħseb dik ngħidilhom minn li pprova jagħmlu kuraġġ kemm jistgħu, ma jagħtawx qalbhom. Problemi ngħidlek jiena problemi mhux m'għandi xel kemm ħin kollu nitħaq, taħsibx li ma jkollix problemi. Però dejjem hekk ngħid jiena, żewġ ways hemm. Jew taqta' qalbek u tiddispra, tiddejja inti u tiddejja l-ta' madwarek, jew kellha tagħmel kuraġġ u you make the best of it. Derin Douglas jibqa' għaddija għal kull min qatt taħin miegħu għax huwa bniedem li minkejja tbatija li jkollu joqgħod fis-sodda l-ħin kollu xorta jħossu grata l-ħajja ma jgergirx u jiċċajta l-ħin kollu. Derin Douglas isem li ma tistax tinsa li minkejja l-umiltà tiegħu huwa bniedem eroj għall-eżempju li jagħtina biex nibqgħu sereni u nagħmlu li nistgħu b'dak li għandna. Naħseb illi taqblu miegħi li Derin Douglas huwa bniedem affaxxinanti, ma nafx kif jirnexxielu minn hawnhekk ngħidlu grazzi tal-messaġġi li għaddejtilna u nnawguralek tibqa' kif int għaliex qed tbierek il dawk kollha li jsiru jafuk u issa permezz ta' Umani saru jafuk Malta u għawdex kollu. Nirringrazzjakom għal appoġġ li qed turu għal dan il-programm għaliex il-messaġġi tagħkom għalija jfissru ħafna. Storja oħra ta' bniedem affaxxinanti, Jacob Kakija, ħafna minnkom jafuh. Jacob, marat meta kellu biss kien għadu żagħżugħ nistgħu ngħidu. Iżda dawk ta' madwaru il-familja ukoll tkissru għaliex kif tgħidilna ommu Sara Kakija. Ma jbatix biss il-pazjent iżda jbati wkoll dak li qiegħed madwarek, dak li jħobbok, dak li hija u qed jgħix miegħek. Għal daqstant, ma rridx ngħid daqstant wis għaliex l-istorja tajt biżejjed niltaqgħu ma' bniedem ieħor affaxxinant immens, Jacob Kakija. Kien 6 snin ilu meta Jacob ta' 15-il sena sofra minn infezzjoni f'moħħu u kellu jagħmel operazzjoni maġġuri f'rasu. Minħabba dan kollu Jacob għatta xhur twal l-isptar u blajnuna ta' tobba li kkurawh kif ukoll imħabba enormi u l-appoġġ tal-familja tiegħu, Jacob reġa' tgħallem jimxi u baqa' miexi l quddiem. Hekk kif u familtu ma grati għal Jacob li baqa' jgħix, ommu Sara waqfet Survivors Malta. Iżda mhux hekk biss, illum Jacob fetaħ negozju għal rasu biex permezz ta' dan l-ispazju jagħti appoġġ lil min għandu bżonn. Umani illum ilaqgħakom ma' Jacob Kakija. Jacob, verament nirringrazzjak għal din l-intervista. Fil-fatt vera kont ferħana li aċċettajt għaliex jien niftakar li kont insegwik ħafna fen bira tiegħek u kont ngħid naqra dan il-ġuvni għaddej minn dawn l-isfidi kollha ta' saħħa u xorta jibqa' pożittiv. Kif qed tħossok illum li l-ħaqt il-ħolma tiegħek illi jkollok saħansitra n-negozju tiegħek? Vera lucky u happy li għandna ħanut xinkien f'posta bi bħal ma' skala u li qed tkun ħafna klijenti li qed jiġu kważi kuljum biex jarawna. U qed nipreċi nara nies kull pajjiż qed jingħaqdu jsiru jafu xulxin hawnhekk. Meta Jacob marat il-familja tiegħu tkissret f'mittelf biċċa, kif spjegatilna ommu Sara. Meta bina marat ħasset bħad-dinja kollha waqgħet fuqha għal fatt li ma setat tagħmel xejn biex tfejjaq lil bina. Meta jiġi xi ħaġa bħal dej li tfal jimirdu u inti ma tistax tifejjaqhom, l-lom tħossa hopeless, helpless. Ġifieri kien żmien u jiena hemmhekk ma kellix enerġija. Xejn. Imma mbagħad meta għam minn koma
u krem laj minnum partikolari għalu li it's over, ġri be ready. U it-tobba skantaw kif eċ. Fil-ħodu kienu madwar il-soddizija u kważi kienem minnum jitħu u jajdu li maċ kif it-tifel he survived the night, ġviri, it-jeqleb għalla ħija. Jacob iħossu grat li mhux biss irnexxiet l-operazzjoni imma grat għan-nies illi kellu madwaru. Bissaħ ta' l-familja tiegħi u bissaħ ta' nurses, tobba physiotherapists u OTs u maħbar carers ukoll. Om Jacob hija forza kbira ta' kuraġġ. Taqsam magħna kemm ibatu dawk li jkunu madwar is-sodda tal-pazjent u kif wara dak kollu li ġara ħarġet ktieb dwar l-istorja ta' bina. Survivors mhux biss dawk li jmirdu jew kollhom problemi ta' madwarhom ukoll għax huma jissorfru daqshom jekk mhux iktar għax huma jixtiequ jgħinuhom u ma jistawx. Iħossom helpless għax ċertu farid ma jistax tagħmel. Issa l-unika ħaġa li stajt nagħmel meta t-tifel qam minn koma li nfakru kemm jisabi l-ħajja. Infatt jien ikont ngħidlu li hu ħajkun raġel xih jitkellem ma' tfal ta' tfal fuq bank fuq istorja tiegħu. Bl-Ingliż kont ngħidlu you're going to tell them your amazing story about the boy that lived. U dak iż-żmien kien jgħid li mam, tell my story. Mam, you tell my story. U kien jgħid li mam, write a book, write tell my story. U jiena kont, dak iż-żmien minti kien jgħid li hekk, jiena kont ngħid imma tifel jgħid li hekk għax forsi jaf li mhux se jgħix. Minkejja tbatija sera kellha enerġija kbira biex tara li l-bina jieħu l-ħajja mill-ġdid. Minn dak il-ħin meta għam minn kawma u eċ minn dikina, minn dikil laj veri kera ħafna. Jina ħatt il-roll ta' cheerleader. Isnej, najt, come on Jacob, you can do it. Ta' fej mitkunem l-Amerikani dak il-cheerleaders bi pompons u għaj. Jina ekkont. U inti first person di għem titbissem u di għem pozitiva. Jina minni ek, minn dajem kontek. Minn jafu għni vizmin tuid, jafu sera, baqet li stess. Anzi għandi ibtajna ġija mill-li kelli qabel. Jacob qed jistudja l-management u spjegalna kif il-kafeterija li fetaħ saret biskop biex jgħin il-ħadd ieħor spazju uniku biex itaffi t-tbatija tan-nies anki b'kikra kafe. Kull min jiġi ħamtaħ bħal klient u jiġi ħalas għal-affett li ħa, ir-resit li printaw aħna naqbduha u nistempjaw il-logo fuq wara. U dak il-persuna jista' jagħti r-resit bil-stemp lil xi ħadd li jaf l-għaddej minn żmien diffiċli jew diġà għadda minnha. U l-persuna li jagħtu r-resit bl-stemp jista' jiġu hawnhekk u aħna nagħtuhom free pot of tea or coffee u nagħtuhom support billi nippruvaw nsibulhom xi ħadd jsibu xi ħadd bħal Parma għaddom minna umma mill support group ta' Survivors Malta. Fil-kafeterija, Jacob jieħu gost iservi ta' faraġ għan-nies illi jifrekwentaw l-ispazju tiegħu. Raġel li telef lill-martu jgħidilna kemm sab lil Jacob ta' faraġ għalih meta kellu bżonnu. Tħaddet ma' Jacob u ma' mammi tiegħu, dejjem sibtom raġonevoli ħafna fid-diskors. Anka, pereżempju, jien jiena ma' tiegħi mietet, neħu persin nitkellem. Għallaqs għad niftaħ qalbi ma xart mux jinkun id-dar wahdi u ma nisma xej, ma ġurnata, najt għallaqs għedna mersija u neħkar kwit. Fil-kafeterija, Jacob sab anki volontira illi jemnu fil-kawza tiegħu. Ħassejt li għandi nejn f'dil ħaġa li ħolqu daw in-nies u llum nista' ngħid li saru parti mill-familja tiegħi. U kemm tqatta' sigħata hawnhekk fil-ġimgħa? Jiena nisu niġi 5 darbiet fil-ġimgħa, forsi nagħmel 20 sigħa b'kollox. Imma nħossni tajjeb ukoll inkun qed ngħid. Ġifiri stajt għamilt part-time job. Eżatt, ma lissa deċidejt li hawnhekk għandu bżonn l-għajnuna tiegħi, allura nipprova nagħmel kemm nista' biex ngħinhom jimxi l-qudiem. U x'inhi l-professjoni tiegħek eżattament? Jiena proprja studjajt l-ITS, kont naħdem fil-lukandi għal ħafna żmien,
Ma bħala raġunijiet bħalissa ħabba tfal żgħar u hekk, nipprova nagħmel li nista' insomma. U ddeċidejt li tagħti dal-ħin kollu b'xejn bl-aħlas. Eħe, ħoqos naħdem magħhom u xtaqt intihom kickstart. Ekk hajn naqra jnuna għall-ħanut. Il-koppja Marian u Gottfrilija saru jafu lil Jacob permess tat-televiżjoni u ddeċidew li qattgħu ħin fil-kafeterija bħala klijenti biex jitugħ kuraġġ. Jiena kont rajt fuq it-television li kienu ħaj jiftħu il-coffee shop u hekk u xtaqt niġi biex nintaqa' miegħu lil Jacob għax jiena ngħid għalija u inspirazzjoni għal dak li jkun li forsi qed jgħaddi minn xi affarijiet diffiċli fil-ħajja tiegħu. Li ma qatax qalbu, jgħid forsi l-loġġiet ma jinnexxix jew hekk, baqa' se jerbiha, grazzja tal-Alla llum, for diri ħafna nies iħobbuh, jiena nħu pjaċir niġiha, nista' ngħid li jiena waħti u l-ħbib tagħna niġu hawn regolarment mar-raġel tiegħi, mat-tfal tiegħi ġilli ġejna. Duħu pjaċir għaliex kif għaltek il-mara. Issa għakkem fuq ma konċ nafhom qabel ma ssir nista' jisnajna nafu ħafna minn żmien qabel. U barra hekk għandhom bħala ħanut coffee shop huwa ngħaddi fuq pjaċir ħafna fih huwa familjari u dejjem ikossuna welcome, jiġifieri mhux inservik u daqshekk, jiġifieri nibqgħu nitkellmu u hekk magħhom. Sera, is-sodisfazzjoni ma li tħossuntom il-familja tiegħek. Vera taħdmu ħafna u batejtu ħafna u kollu għadkom dbatu biex telħu mal-affarijiet. Eżatt, sejba. Imma mbagħad Jacob kien nisptar ukoll. Iva, kellu emerġija żgħaj u obviously jiena mhux nikdeb inkutajt ħafna fuqu għax ngħid illa mi nerġa'. Imma thank God biċċa mhux ħażin ġifieri issa he's back on track, imma rridu noqogħdu attenti, fil-fatt hu kien jaħdem 7 days a week hawnhekk miegħi u issa jiena stess qed inkeċċi. Il-ħadd ngħidlu tersaqx li law. Imma l-ħadd imbagħad jiġi forsi flexxija joqgħod ikellem ma' nies u hekk. U meta tiltaqgħu hawnhekk ma' nies intu t-tifel, hekk x'esperjenza kellkom s'issa? Mela ħa ngħidlek insemmi l-enerġija, imma l-enerġija ġifieri inspiration. It works both ways, ġifieri, in-nies li jiġu hawnhekk jinspiraw lilna, ġifieri l-enerġija li għandhom huma tu l-enerġija lilna. Fatta għandna b'community projects il-book club, għandna il-craft and coffee li jagħmlu crafts biex jagħtu għall-karità. Għandna issa ħanibdew għandna il-board games club. Daw kollu minn nies hawnhekk stess, bil-enerġija tagħhom huma jixtiequ jagħmlu xi ġitertu clubs u aħna ngħinuhom biex jagħmluha. Hawnhekk għandi l-bini, għandi l-ħanut, għandi fuq wara għandi support room biex mhux dejjem jintuża, għal fejle. Għafa ma ngħidx il-komunità. Il-komunità li għandhom enerġija daqsna. Għax messaġġ tgħaddi dawk il-ġenituri li bħalissa jkunu għaddejjin minn perjodu ta' mart mal-tfal tagħhom? Ħankun sinċer, ġifieri mhux faċli, jiena naf meta tgħaddi minna tawed lan biss. Imma bħali għal it-tifel jgħix one day at a time, ok? Għatma tieqaf minn tagħna għax fidi, thankfully, f'pajjiżna jinsibu ħafna fidi, kulħadd jitlob għalik u whatever, imma tagħma diffiċli biex iżhom, biex isibma. Dejjem tibqa' dik it-tagħma li ħad tkunu fi żmien aħjar. U jiġri hekk, ġifieri okej, ikun hemm żmien mudlam. Jien ħobb ngħid li x-xemx dejjem hemm. Anki meta tkun ġunata bisħab u hekk. Ix-xemx qiegħed wara sħab. Inti tifittex, ħares daqs xejn iktar il-quddiem u tara dik ix-xemx. Jiena għam translation b'Ingliż Malti. Bl-Ingliż, the sun is always there. Okay? Even on a cloudy day. Sometimes we have to look further beyond the clouds to see the sun, but it's always there. U dik nasib il-messaġġ li għandi għall-ġenituri li għaddejjin żmien diffiċli. Il-ħolma ta' sera ili Jacob ikun kapaċi jifendi għal rasu
meta hi u r-raġel tagħha ma jibqgħux ħajjin. Jien nixtieq li meta jasal il-moment li waraj inħalli tifel kapaċi jagħmel kollox waħdu li jgħix għal rasu li jien hekk irid, jien m'hemmx tifel li jiddependi fuqi, jien tifel li għandu ħajja tiegħu. Jacob iwassal messaġġi ta' kuraġġ u anki jaqsam il-ħolm tiegħu. Take it day by day, u tax taħseb fil-daħħal il-ġara, ġiġa, prova ħseb fil-futur u ħseb ħaġa pozittiva, u take it day by day ħalli ma tax tinkwieta fuq dak li jista' jiġri ħażin jew ħażin ħafna. U l-aħħar ħaġa, naf li qed tgħix il-ħolma tiegħek hawnhekk, għandek iktar ħolm Jacob. Iddur id-dinja ħasem. U fejn tixtieq tmur? Id-dinja kollha. Jacob flimkien ma' ommu Sera u l-familja tiegħu ma jħarsu qatt lura imma dejjem il-quddiem. U jiġri x'jiġri, iddeterminati li jagħmlu kuraġġ lilhom infushom, iżda fuq kollox li bl-istorja tagħhom jagħtu faraġġ, wenz u kuraġġ lil ħadd ieħor. Jacob irid li jifrex dan il-messaġġ madwar id-dinja kollha, b'ħolma kbira li jkollu ċentri madwar id-dinja fejn b'kikra kafe u tbissima irid imiss il-qlub u joffri t-tama. Mela b'hekk illum bl-istejjer ta' Dennis u ta' Jacob Kakija naħseb illi fl-opinjoni tiegħi illum kellna splużjoni ta' pożittività ħirġa' minn kull imkien. Jiena nirringrazzjakom ħafna tal-appoġġi li qed tagħtu lil dan il-programm u nirringrazzja lit-tim ta' Umani fosthom Patrick Borch li jħossib il-muntaġġ. Nirringrazzja wkoll in-nies li qegħdin madwar li jieħdu ħsiebi wkoll bħal Imperia Galia għall-Irtok kif ukoll lil Daryl Unisex Salon għall-Qaxxar. Grazzi lil kom imma qabel xejn ta' tant appoġġ għalhekk nixtieq li tibqgħu tużaw il-Facebook page ta' Umani biex tikkomunikaw miegħi. Jiena nwiedkom li l-ġimgħa d-dieħla se jkolli aktar stejjer pożittivi. Narakom.